Min nhar il-ħamis li għadda sa tlieta li fih kien hemm tmiem il-ġimgħa estis bil-festa tal-Imnarja, iktar minn 88,000 persuna qasmu l-fliegu biex iqattaw jiem ta' mistrieħ f'Għawdex. ċifri li kiseb One News u li jkopru il-perjodu ta' bejn l-24 u d-29 ta' Ġunju juru li tul iż-żmien tal-Imnarja ta' din is-sena kien hemm żieda ta' aktar minn 7,500 persuna jew 9.3% illi qasmu bejn Malta u Għawdex bil-vapuri tal-GoZo Channel meta mqabbel mas-sena l-oħra. L-aktar jum biżel kien is-Sibt 26 ta' Ġunju fejn il-vapuri tal-GoZo Channel ġarrew 15,900 u persuna f'94 vjaġġ. F'jum l-Imnarja nnifsu mill-port tal-Imġar Għawdex 10,191 persuna qasmu lejn Malta, l-akbar numru ta' passiġġiela li rikbu l-GoZo Channel minn Għawdex stess. Ma' One News, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Għawċija Turiżmu Joe Muscat saħaq li l-istabbilimenti u n-negozji f'Għawdex kellhom andament pożittiv f'dawn l-aħħar jiem ukoll. L-istabbilimenti tagħna rrapportaw li kellhom okkupanza tajba matul dan il-weekend, kif ukoll anke l-istabbilimenti l-oħra bħal huma ristoranti u li jagħtu servizzi oħra wkoll irrapportaw li kellhom weekend li kien weekend movimentat ħafna. Ovvjament dana jawgura tajjeb għal settur turistiku fil-Gżira Għawċija li aħna tant niddependu mit-turiżmu. F'dawn is-6 saru 560 vjaġġi mill-vapuri tal-GoZo Channel, bl-aktar jiem li fihom saru vjaġġi bejn il-portijiet kienu is-26, it-28 u d-29 ta' Ġunju, b'94 vjaġġ f'kull jum. Joe Muscat wera sodisfazzjon ukoll għal fatt li ma kinux biss turisti minn Malta li sabu wens u mistrieħ f'Għawdex fl-aħħar jiem, kif il-Gżira ta' Tlet Għoljiet qed terġa' tkun id-destinazzjoni ta' bosta barranin illi jridu post sigur għal btala ta' wara il-pandemija. Jawgura lejn recovery ta' din l-industrija li hija importanti ħafna u nisperaw li matul il-weekend li ġejjin jibda jkollna iktar weekends ta' dan it-tip. Ovvjament ma' dawn wieħed irid iżid ukoll li Għawdex issa beda jara wkoll it-turisti barranin. U allura hemmhekk ukoll huwa ta' awgurju illi nibdew il-mod ngħaddu u noħorġu mid-diffikultajiet illi ġabet magħha din il-pandemija matul dawn il-15 xahar li għaddew.